Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Selmu il-daw kollha qed niseguna fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Nagħmlu talba speċjali wkoll għal dawk li għaddejjin mhix id-diffikultà, għal dawk li huma morda, għal dawk li ħallewna f'dan il-lejl. Illum il-Knisja tiċċelebra tifkira ta' Sant'Anton Abbati. Sant'Anton Abbati li dedika ħajtu biex jgħin il-foqra u anki kien ta' ispirazzjoni kbira għal ħafna nies jissejjaħ missier il-monakeżmu tal-Lvant. Biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija tal-maflalla ta' kemm il-darba ħna nqasnieh. Ħenna lina mulej. Għax nibna kontra tiegħek. Uri lilna mulej it-tiba tiegħek. U s-salvazzjoni tiegħek għatina. Iħenna li Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubitna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla, int tajt il-grazzja l Sant'Anton Abbati biex jaqdik fid-deżert bħajja ta' qdusija kbira. Għamel li aħna bit-talb tiegħu nitalmu nixdu lil nfusna u nħobbu lilek dejjem u fuq kollox. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. Kien hemm raġel mit-tribu ta' Benjamin li kien jismu Kis bin Abiel, bin Sarur, bin Bekorart, bin Afijah, bin wieħed mit-tribu ta' Benjamin, bniedem qalbini u għani. U kellu iben jismu Sawl, żagħżugħ sabiħ fl-aħjar tiegħu, u ma kienx hemm ieħor fost ulied Iżrael aħjar minnu. Kien jgħaddi lil kulħadd minn spallejh il fuq. Darba waħda Kis, missier Sawl, intilfulu xi ħmariet, u Kis qal lil Sawl ibnu hu miegħek wieħed mill-qaddejja u waqbad u mur fittex il-ħmariet. Daru l-muntanji ta' Efraim u l-art ta' Salisa u ma sabu xejn. Għaddew mill-art ta' Salim xejn u mill-art ta' Benjamin u ma sabu xejn. Malli Samwel ra lil Sawl il-mulej qallu hawn r-raġel li għedtlek dan jaħkem fuq il-poplu tiegħi. U Sawl resaq fuq Samwel f'nofs il-bieb u staqsih, għejdli jekk jogħġbok, fejn id-dar tal-veġġent? Samwel wieġbu, jienu l-veġġent, itla qabli fuq l-għolja, illum tiklu miegħi. Inħallik tmur għada fil-għodu kmieni u nurik kull ma għandek f'qalbek. L-għada fil-għodu kmieni, Samwel ħal kus ta' żejt fidejh u sawwabulu fuq rasu. Il-kelma tal-mulej,
inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali, mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan, flimkien, bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan, kemm jitenna bir-rebħa tiegħek. Ix-xewqa ta' qalbu inti qtajtielu, ma ċħatlux it-talba ta' fommu, flimkien. Mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Għax inti ilqajtu bil-barka u r-risq, kuruna ta' debfin qetlu fuq rasu. Il-ħajja talbek u int tajtielu, omor twil minn żmien għal żmien, flimkien. Mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Kbir u sebħu bir-rebħa li tajtu, ġieħu ġmiel int tqiegħed fuqu. Lilu tagħti barkiet għal dejjem, tferħu u tennieh bis-sebħ ta' wiċċek, flimkien. Mulej bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Il-mulej batni nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin u nrott il-ħelsien lil-maħqurin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' ħareġ lejn xatt il-baħar u n-nies kollha resqu lejh u qagħd jallimhom. U għaddej lemaħ lil-Levi tal-few bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi u qallu: Ejja warajja. Dak qam u mar warajh. U ġara li kif kien fuq il-mejda fid-dar tiegħu bosta pubblikani u mitinbin għadu madwar il-mejda ma' Ġesu u mad-dixxipli tiegħu. Għax kien hemm ħafna li bdew imorru warajh. Il-kittieba tal-Fariżej kif raw jiekol mal-mitinbin u mal-pubblikani qalu lid-dixxipli tiegħu: Dan għaliex jiekol mal-pubblikani u mal-mitinbin? Ġesu semagħhom u qalilhom: It-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom iżda l-morda. Mhux il-ġusti ġejt insejjaħ, iżda l-mitinbin. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Messaġġ sabiħ li għandna f'dan il-qari tal-lum. Fl-ewwel qari rajna s-sejħa ta' Samwel illi ta' Sawl biex ikun sultan. Sawl illi ma ħass illi huwa kapaċi, imma fl-istess ħin għaraf jilqa' s-sejħa tal-mulej u milja ruħu. U għandna il-messaġġ sabiħ tal-Vanġelu minn San Mark li qiegħed juri dan il-messaġġ sabiħ ta' Ġesu. Ejja warajja qallu lil Mattew. U dak telaq. Wera Ġesu li ma joqgħodx iħares lejn il-passat tagħna, imma dejjem qalbu miftuħa biex jilqa' il-dak li lest jintelaq fidejh. Darba kien hemm raġel daħal ġo knisja u kien ilu ħafna ma jidħol fi knisja, qagħad fuq in-naħa ta' wara, ħalla n-nies joħorġu il-barra kollha, mbagħad qal jiena hawnhekk mhux posti għax jiena għamilt ħafna affarijiet, għadda minn ħafna diffikultajiet fil-ħajja tiegħu u għamel ħafna ħażen. U qalaw mhux posti Alla mhux se jaħfirli. U billi għajjat ftit, is-sagristan u kien ħireġ u qallu
Alla għandu paċenzja kbira jistenna ħafna u baqa sejjer. U dak baqa jaħseb fuq dak li qallu. U dik il-kelma missitlu qalbu u għaraf li kien jibes ħafna miegħu innifsu ma ħafirx lilu nnifsu, imma għaraf li Alla jaħfrinna. Il-maħfra tiegħu hija ħafna ikbar mill-maħfra tagħna. Alla huwa magħani fil-ħnina u jibqa' jiġri warajna. U dan huwa tassew messaġġ ta' ferħ illi jurina li ma naqtaw qalbna qatt. Għamilna x'għamilna kemm il-darba aħna numiljaw ruħna u nersqu fil-ġlejn is-saċerdot biex jaħfrinna f'isem Alla. Il-mulej lest li jilqana għandu. Lest li jiġri warajna sakemm aħna narfu nerġgħu nitlu fil-ħajja miegħu. Walhekk illum nitolbu ħafna l-mulej biex jagħtina dejjem l-għajnuna u l-kuraġġ biex aħna stess l-ewwel nett kemm il-darba forsi għandna dil-mistoqsija, forsi għandna dan id-dubju, forsi m'għandniex daqshekk il-kuraġġ li nersqu għaddejna minn diffikultajiet kbar u naħsbu li Alla mhux se jaħfrinna, Alla lest li jaħfrinna. Kemm il-darba aħna numiljaw ruħna. U nitolbu wkoll għal dawk li nafu li għaddejjin minn dawn id-diffikultajiet biex il-mulej imisshom. U permezz ta' kelma, permezz ta' ġrajja, permezz ta' okkażjoni jarfu din il-ħniena kbira tal-Alla fil-ħajja tagħhom u jerġgħu lura fih dan il-mulej. Aħna unamlu t-tifkira ta' Sant'Anton Abbati li ta' bidu għal-ħajja il-bot mid-dinja għal-qadi tal-Alla, nitolbu l-grazzja li narfu nużaw tajjeb il-ġid tal-art biex ma nitilfux il-ġid li jibqa' dejjem. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek jew tallimna kif għandna nfittxu l-ewwel il-ġustizzja u s-saltna tiegħek biex ma jonqosna qatt il-meħtieġ għall-ħajja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Dawwa l-fema tas-setanin tal-art biex jarfu u jagħmlu użu tajjeb mill-ġid li għandhom ħajġibu l-qudiem dejjem aktar il-qagħda tal-bnedmin fid-dinja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Saħħaħ il-fema ta' dawk li sejjaħ biex iħallu d-dinja ħajjgħixu ħajja ta' talb u ta' ċaħda f'rabta sħiħa ta' mħabba ma' ibnek Ġesu biex jibqgħu dejjem fidili għas-sejħa tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel li konna mħabba kbira t-talb u l-ġabra, il-bot mit-taħwit u t-taqlib tad-dinja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li talbuna biex nitolbu għal-jom biex il-mulejatjom dak kolli għandhom bżonn bħalissa u għal-morda tagħna biex isibu min jgħinhom u jaqaf magħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tista' kollox għattina l-grazzi naqdub qalbna kollha u li nħobbuk fuq kollox u qabel kollox. Bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbuhu biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqam mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej dawn l-offerti li aħna għaddejja tiegħek għedna fuq l-artal imqaddes. Fit-tifkira ta' Sant Anton Abbati għamel li ninħallu mill-irbit tal-art u nistanu bik biss bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. nerfa' qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nirroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruhom għal Kristu minħabba s-saltna tas-smewiet, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax bija int terġa' sejjaħ il-bniedem għal dosija li fija sawartu fil-bidu. U dewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħru u ntennulek bla edha. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, birek min ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati għal ħobs rattil ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara dik laħal kalċi, reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li bqal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. Biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxedda mad-dinja kollha. U taf li mħabba flimkien mal-Papa Ljum mal-Arċisqof tagħna Charles nisqof ġewlet tiegħu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajta dejjem, li kien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apposti u l-Martri, ma' San Ġorġ Preka u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier tista' kollox l-inkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bit-talba li għallimna li mallem tagħna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun it-tritint kif fis-sema dak fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina. La ddaħannix f'tiġrib żdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew it-tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
għat jaslimu laqda li jintrid fi għanti dejxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Qarbinna mulej bis-sagrament tiegħek biex bih nieħdu saħħitna għamel noħorġu dejjem rebbieħa fuq il-qerq kollu tal-għadu kif tajt l-għajnuna lil Sant'Anton Abbati fir-rebħiet kbar li jagħmel kontra s-seta tad-dlamijiet. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Illum qed nikkommemaraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fi ħdan Fondazzjoni SEP. Fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam. Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika.
Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn nkomplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala amministrazzjoni mal-Knisja. U ta' pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill, li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi, iħossuhom safe, maħbubin, iħossuhom il-qwajn. ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bot mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna. L-isem tal-Missir, tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu, Amen. għala tana sma tal-tana ħlesejna u jafmana, glorja l-Missir l-Ibenu l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-tan li ġesu li twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U ġesu tijaj jaffrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbi kollu speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħna tijak. L-ewwel misterju tal-ferħ tal-Anġlu Gabriel ħabbar sitna Marija kellha tkun Alla. Missirna li inti b'smewiti tqadas ismek, tiġi salt nagħtek kull tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna b'nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mnejmijak mberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijak mberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijak mberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijak mberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijak mberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijak mberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijak mberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijak mberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijak mberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijak mberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir l-Ibenu l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik isma tal-tan il-ġesu twilet għalina u tikun bnidem bħanna. U ġesu tija jaħfrinna d-nubietna, ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenera kollha speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħina tijak. Tini misterju tal-fert, nisitna Marijam għalit iż-żur qariba tagħha Santa Elizabetta. Missirna li inti b'smewiti tqaddis ismek, tiġi salt nagħtek kull tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijak mberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijak mberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkin fost nisa bejk il-frott ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkin fost nisa bejk il-frott ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkin fost nisa bejk il-frott ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkin fost nisa bejk il-frott ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkin fost nisa bejk il-frott ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkin fost nisa bejk il-frott ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkin fost nisa bejk il-frott ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek, berkin fost nisa bejk il-frott ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma talbtan il-ġesu li twilitan li tkun bniedem bħalna. U ġesu tijaj jaffrinna d-nubitna l-isna minnar tal-infern, u l-ġenna l-erwek kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħinna tijak. Tilet misterjum tal-fer, ta' ta' Kristu twilet l-art ta' Betlem. Missina li inti bismawiti tqaddes ismek, tiġi salt natek u li tritint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-dubetna palma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mni għal-minejmijek imberkin fost nisa bejk il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-minejmijek imberkin fost nisa bejk il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi-grazzja mni għal-mulejmijek imberkin fost nisa bejk il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkin fost nisa bejk il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkin fost nisa bejk il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkin fost nisa bejk il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkin fost nisa bejk il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi-grazzja mni għal-mulejmijek imberkin fost nisa bejk il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijek imberkin fost nisa bejk il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi-grazzja mni għal-mulejmijek imberkin fost nisa bejk il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missi Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma talbtan ġesu li twilitan li tkun bniedem bħalna. U ġesu tijaj jaffrinna d-nubitna ħlisna minnar tal-infern, u l-ġenna l-erba kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. Fil-għu mister minn tal-ferm ta' Sina Marija u San Giuseppe prezentaw il-binom Ġesu fit-tempju.
Missirna li inti bismewiti tqaddes ismek tiġi saltnatek u li tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria al-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima u rina rintijomna għalik jisma talbtan il-ġesu li twilita li tkun bidem bħalna. U ġesu tijaj għafrinna dnubietna, il-isna minna tal-infern u l-ġenna l-irbuħ kollu speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon taħna tijak. Fil-ħamis u l-ħar misterju minn tal-fer, Sna Marija u San Giuseppe tilfu l-ġesu wara 3 tiem sabu fit-tempju jiddisputa ma' dotturi. Missirna li inti bismewiti tqaddes ismek, tiġi saltnatek u li titint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bi-grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, Slima ammen. rik Marija bi-grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bi-grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima rik Marija bi-grazzja mni għal-mnejmijak imberkin divost nisambek il-frota ġiftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria al-Missi Liben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen.
Salve Regina, slimalik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slimalik li jek nejdu xaħna tulufnati u teva, ilek itnidu aħna libku nofru f'dan l-witta dmuħ. Ejja mela fukatatana dawarejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina, urina waradana tulufnament il-ġasufa timbirek tal-ġuftijek, uħanino pijo ħelwa u Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek u li titint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubidna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bi grazzja mni għal-munejmiek, imberkinti fost nisam bek ifrotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marijom malla itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria l-missir liben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għall-rwieħ tal-purgatorju tijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistruma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu għaddi salla. Ħenna lina. Irta maqat salla wieħed. Ħenna lina. Imqatsa Marija. Itlob għalina. Imqatsa Malla. Itlob għalina. Imqatsa xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Il-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġel. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nira. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mela tal-qdusija. Itlob għalina. Pronta nerv. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Spiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftala li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftala li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftala li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Tlopalina d-disom malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għati l-inna għaddejja tijek mulej għalla nitolbuk. L-ingawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ il-ġisem. Bl-interċessjoni tal-mqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni. Inkunu meħlusin mid-dwejaq tissa u ngawdu l-edha dejjem bi Kristu sidna. Amen. Talba l-San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Rażżan Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost il-ħdajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa tittalla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena. L-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba l-San Giuseppe. Slimalik ħarries tal-feddej, u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija, edet il-fiduċja tagħha. Bijek Kristu trawem bħala raġel adult. Għaddes Giuseppi, kun missiera lina u koll, mexxina fit-triq tal-ħajja. Tina grazzja
il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Naccio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. Sant'Anton Abbati, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħalletina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina tolbuk li imun misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk inħossu fina bla jeda dak li repetinna l-fidwa tiegħek li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, birka l-qalb imqazza tiegħu, birek id-dem għażiż tiegħu, birek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, birek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Talla Marija Santisma, birka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha. Birek itlu glorius tagħha fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni Uom, birek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, birek għal Aflanġi u l-qaddisin kollha tiegħu.